Fl-Eukaristija sissin nixtieq nilqgħu fostna għandna saċerdot mill-Indja jismu Monsignor Denis Kuru Passeri, illi qiegħed Malta jagħti s-servizz tiegħu fin-Nunzjatura Apostolika. In-Nunzjatura hija din illi il-Papa madwar il-knejjes kollha fid-dinja f'kull pajjiż ikollu rappreżentant tiegħu ngħidulu n-Nunzju Apostoliku li bħalissa huwa l-Eċċellenza tiegħu Monsignor Arċisqof Alessandro De Rico u għandu miegħu jgħinu dan is-saċerdot Monsignor Kuru Passeri li huwa mill-Indja qabel kien qed jaħdem ġie mill-Amerika jagħti servizz il-Knisja fl-Amerika. So we welcome you, dear Monsignor Kuru Passeri, here with us. Din hija l-ewwel żjara tiegħu ġewwa Għawdex li qed jagħmlu qed nibduha proprju din il-quddies hawnhekk ta' Pinu. Fil-Ewkaristija ħanitolbu b'suffraġġju għar-Ruħ Doris Diakono. Illum il-Knisja wkoll tiċċelebra il-festa ta' San Ġwan tas-Salib li kien patri Karmelitan Terezjan illi fil-ħajja tiegħu kellu waġġ kbira l-Alla tant li wassal għal riforma tiġdid fih dan anke l-Ordni Karmelitan f'dak li llum magħruf bħala l-Ordni Terezjan flimkien ma' Santa Teresa t'Avila. San Ġwan tas-Salib eżistijej kien persuna radikali illi l-Ġesu ħadu bis-serjetà fil-ħajja tiegħu u fehm li biex inħobbu l-Alla irridu nimxu warajh anke fid-tbatija. U meta nħobbuh semmek nistgħu anke nħobbu lil xulxin fi żminijiet jibsa tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sina Ġesu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Ejjew minn qalbna impoġġu lil nfusna fil-preżenza tal-Alla. Namlu għatta fidi f'Ġesu ħaj fostna u nitolbuh maħfra n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni btħafna bil-issib, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallej dmirijieti. Tija tiegħi l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Riem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jagħtina l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla inti tajtna lis-saċerdot San Ġwan tas-Salib b'eżempju mill-isbaħ taċ-ċaħda s-sieħa ta' nfusna u ta' mħabba kbira s-Salib. Għamel li ngħixu dejjem bħalu biex naslu li narawk wiċċ imwiċċ fil-glorja tiegħek ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktieb tal-profeta Sofonija. Dan jgħid il-mulej ħażina għalija għar-rasi bsa tagħha għat-tinġis tagħha il-belt li taħqar. Għas-sejħa ma tatx widin lanqas ma qadet għat-twiddib li kellha. I ma ridietx tittama fil-mulej, lanqas ma resqet lejn Alla tagħha. Għax jien imbagħad lill-popli nerġa' nagħtihom diskors bla għerq biex isam il-mulej il-koll isejħu, jaqduh qalb waħda. Mixtajta l-oħra sa xmajjar f'kus sa truf ta' tramuntana jadurawni il-poplu mxerret tiegħi u jġib l-offerta tal-qmuħ tiegħu. Int ma tibqax imħawda dakinhar għal-emmil kollu tiegħek li bih qomt kontrija, għax jien imbagħad inneħħi minn ġo nofsok lil dawk fost niesek li jsibu lejna tagħhom fil-gburija. U int ma żżidx titkabbar fuq l-għolja mqazza tiegħi u nħalli f'nofsok poplu umli u mċekken. U fisem il-mulej ifittxu l-ken dawk li jifdal minn Iżrael. Ma jagħmlux ħażin, ma jgħidux kliem ieħor u l-sien qarrieq ma jibqax iżjed f'ommhom. Hekk li joqogħdu jiraw u jistrieħu bla ma jbeżżagħhom ħadd.
il-kelma tal-mulej. Nroddu ħaj lill-Alla. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semmu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semmu. Kull ħin imbierak il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi, bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semmu. Ħarsu leħ u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkolkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semmu u midwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semmu. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżina biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom jajtu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom midwejjaq kollha tagħhom jeħlisom. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semmu. Qrib il-mulej lejn dak b'qalbhom maqsuma, jgħin lil dak bruħhom mifnija, jifdi l-mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu, kull min jisken fih ma jkollux xi patti. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semmu. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejja mulej la tiddawwarx, aħfer id-dnub tal-poplu tiegħek. Alleluja. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-qassisin il-kbar u lix-xjuħ tal-poplu: Intom x'jidrilkom kien hemm raġel li kellu żewġ ulied. Resaq fuq il-kbir u qallu: Ibni, illum mur aħdem il-għalqa tiegħi. U dak qallu ma rridx. Iżda mbagħad biddel il-fema u mar. Resaq fuq l-ieħor u qallu l-istess: Arani sejjer sidi, qallu dan, u ma mar xejn. Min minnhom it-tnejn għamel kif rid il-missier? L-ewwel wieħed wiġbuh. U qalilhom Ġesu: Tassew ngħidilkom li l-pubblikani u n-nisa ta' triq deħlin qabilkom fis-saltna tal-Alla. Għax Ġwanni ġie għandkom miexi fit-triq tal-ġustizzja u intom m'emmintuhx, iżda l-pubblikani u n-nisa ta' triq emnuh. Għalhekk intom rajtu dan kollu, bqajtu sal-aħħar ma biddiltux il-fema tagħkom u m'emmintux. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. L-Evanġelu tal-lum eżistijaj, hekk jagħtina talima kbira, però fl-istessin huwa sejħa mhux biss jagħtina xi talima. Li din kemm hu faċilment aħna fil-ħajja tagħna anke f'mumenti ta' entużjażmu ngħidu iva anke lill-Alla. Fejna fin tkun mument ta' pellegrinaġġ, mument ta' talb sabiħ, mument xi qudiesa li laqtitek. U faċilment tgħid iva mulej. Imma mbagħad meta niġu għall-ħajja ta' kuljum, dik li iva ssir le. Għaw min jibda bil-maqlub, għaw min jibda malla b'daq xi rasu jibsa, jgħid le u bil-mod il-mod dik il-le ssir iva. Issa Ġesu eżistijaj ma tantx interessaħ kif nibdew. Jinteressaħ kif ħanispiċċjaw. U din hija tarima qawwija dal-Vanġelu. Dak li għamel ir-rieda tal-missier mhux dak li beda tajjeb, iva pa ħammur, u mbagħad ma mar xejn. Imma dak li kważi beda ħażin, qallu le ma rridx tajjena, però spiċċa tajjeb. Fil-ħajja eżistijaj, wieħed mill-isbaħ sigriti tal-ħajja nisranija mhux kif tibda. Aħna ma nibdewx il-ħajja nisranija ta' nies tajbin. Mhux importanti kif tiġi l-Knisja. Il-Knisja tista' tiġi l-iktar persuna mħawda, ta' taħt fuq, tiżbalja, tkisser. L-importanti kif toħroġ, mhux kif tiġi. L-importanti mhux kif in-nies iltaqgħu ma' Ġesu, ħafna min nies iltaqgħu ma' Ġesu fid-dnub tagħhom, fil-mar tagħhom, fil-miżerja tagħhom. L-importanti kif telqu miħdej Ġesu, telqu fejqin eżistijaj. Malla importanti kif se nispiċċaw u mhux kif bdejna. Però rridu niftakru li aħna rridu nibdew ta' kuljum il-ġdid. Kuljum irridu nibdew mill-ġdid.
L-Ewkaristija nċelebrawha filgħodu min jiġi hawn filgħodu biex nibdew il-ġurnata tagħna mill-ġdid. Però dan il-ġdid irid nibdew mhux bismalla imma anke bejnietna. Mhux speċjali fil-ħajja miż-żewġa. L-iva li faċilment tgħid fl-entużjażmu tal-imħabba fi żwieġ, tittara li ma ssirx le meta titterfa' s-salib tal-ħajja miż-żewġa iż-żmien iebes u min iva issir le. Iridu kuljum nibdew mill-bidu tiegħi ħalli l-iva tagħna tibqa' konsistenti u jekk nibdew fuq sitt soppa ħażina maħniex kundannati għaliha. Hemm it-tama illi l-le tagħna, ir-rasibsa tagħna tista' titbiddel u ssir iva. Jekk Alla jagħti dan iċ-ċans lilna, min aħna biex ma nagħtux dan iċ-ċans il xulxin. Ejjew nagħtu ċans lil min jissupervja jgħid le, nagħtuh l-ispazju li jista' jibdilha dik le ssir iva. Għax drabi ma nagħtux ċans il xulxin nitbidlu. Nibqgħu nfakru il-le ir-rasibsa tiegħek. Hawnhekk il-mulej jagħti ċ-ċans u l-ispazju lilna. L-avvent huwa dan iż-żmien fejn aħna nistgħu il-lejjiet tagħna nibdluhom f'iva għal mulej Ġesu u għal xulxin fil-ħajja tagħna. Bil-wifqa resqu t-tarf tagħna. Mister Ħanin infaħruk u nirringrazzjawk tal-li inti ġbartna fl-imkien għal din l-Ewkaristija. Hekk minn qalbna nitolbuk sabiex inti jogħġbok timlina bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, bid-doni, bil-karizmi tiegħu. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex tħares lejna bħala poplu nisrani fid-dinja kollha, il-Knisja. Nissel fina qaċ kbir għalik li nistennewk tidħol b'mod ġdid u bil-ħerqa fil-ħajja tagħna. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal-mexxejja tal-ġnus fid-dinja kollha sabiex inti tieqaf magħhom, ittihom laqgħa l-erf tiegħek sabiex fid-deċiżjonijiet li jieħdu, fil-liġijiet li għaddu fil-pajjiżi jibnu soċjetà favur il-bniedem u mhux kontra l-bniedem. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal-ħuna Monsinjur Denis Kuru Passeri fis-servizz li qed jagħti lin-Nunzju Apostoliku għatih id-daw laqa l-erf fil-missjoni tiegħu u għamel jħossu mill-uħ minna fil-dioċesijiet u l-gżejjer tagħna fis-snin li se jqatta' magħna. Nitolbu. Nitolbuk mulej Ġesu għal dawk li għadhom ma daqux l-imħabba tiegħek sabiex matul dan iż-żmien tal-avvent inti tlaqqaħħom mal-kelma tiegħek ma' persuni, ma' ċirkostanzi li jġibduhom lejk. Nitolbu. Bl-interċessjoni Tomna Marija nitolbuk mulej għal dawk kollha li jiġu jitolbu f'dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Dawk li jitolbuna biex nitolbu għalihom, anke dawk li jsegwuna online b'mezzi differenti. Nitolbuk għal priġunieri, għal morda, għal refuġjati, għal homeless, għal dawk li jħossu li żwieġ tagħhom qed jitkisser, għat-tfal li qegħdin ibatu l-firda tal-ġenituri, għas-saċerdoti u għall-missjonarji tagħna. Nitolbuk għal vokazzjonijiet ġodda fih dan il-Knisja. Ma ħares li l-umanità u l-Knisja tebnek Ġesu u itlob għalina inti. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Dan kollu pani tolbuh bi Kristu Sidna. sacrificium attes, se iergia igiam fos
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox ilqa' l-offerti li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' San Ġwan tas-Salib biex il-ħajja tagħna tkun taqbel ma' dak li jitlaq mill-minna fil-misteru tal-fidwa li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom ejjew nerfu qlubna l fuq u niżżu ħajl lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem u li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġni stennitu bl-akbar ozza. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għolji tas-smewwiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għolji tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħalħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li kla Ġesu ħall-kalċi, radd il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Misteru tal-fidi.
inħabru l-mowt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mowt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla u Omna Marija, żewġa San Ġusepp, l-Apostli, San Franġisk, Santa Klara, San Ġwan tas-Salib u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbeberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fihi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Min qalbna nitolbu t-talba li tagħna Ġesu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi salt nagħtek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħannix fi tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islim natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu hija dejjem magħkom. Min qalbkom għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Araw il-Ġesu, il-ħaruf talla li neħħa d-nub tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. U Alla inti f'San Ġwan tas-Salib u rejtna b'mod tal-aġeb xi jfisser għalina l-misteru tas-salib ta' ibnek. Fit-tiba tiegħek għatina li bil-qawwa tas-sagrifiċċju li ċelebrajna inkunu fidili fir-rabta tagħna ma' Kristu u naħdmu fil-Knisja għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Qabel il-barka nirċievu kelma mingħand Monsinjur Kuru Passeri. Bonjour. I am pleased to celebrate the Mass with Father Hayden at this National Sanctuary. So I would like to thank you introducing me to this shrine and also telling the story about the Carmine, Frantish, French, 3 people who are all involved. I would like to greet you all here present and also particularly our rector, Father Gerald. So I wish you all a blessed day. Thank you so much. Grazie ħafna. Il-mulej ma'kom, iberikom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru ferħana fil-paċi ta' Kristu.